Fattin li ħarġu mill-inkjesta pubblika dwar il-mewta traġika ta' John Paul Sofia meta kienu qed jinstemaw xhieda fil-qorti u rew biċ-ċar kemm din l-inkjesta pubblika kienet meħtieġa. L-istess inkjesta li Roberta Bela għamel minn kollox biex ma ssirx. Sar magħruf li l-OHSA m'għandix riżorsi biżżejjed biex taqdi l-funzjonijiet tagħha. Tant li lanqas biss kienet informata bil-binja biex tiġi żviluppata f'Kordin. U dan apparti li l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni għandha biss 17 il-uffiċjal għall-ispezzjonijiet. Nuqqasijiet li ilna nafu bihom iżda l-ebda azzjoni għadha ma ttieħdet minkejja li sa kull ġimgħa qed nisimgħu bħaddiema li jweġġgħu fuq il-post tax-xogħol. Din il-ġimgħa stess mit raġel li waqa' żewġ solari fil-Marsa. U fl-istess xahar li ċediet faċċata fejn kien għaddej xogħol ta' kostruzzjoni fil-Gżira. U dim dan kollu waqt attività politika fis-Siġġiewi, Roberta Bela kellu l-wiċċ jiftaħar li f'pajjiżna għandna l-ogħla livell ta' kostruzzjoni u sigurtà fil-postijiet tax-xogħol. Żvilupp industrijali illi juri kif pajjiżna iva kapaċi jħaddan l-ogħla livelli ta' kostruzzjoni u l-ogħla livelli ta' saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol meta niġu għal proġetti industrijali. Fost l-oħrajn, Roberta Bela tkellem ukoll dwar investiment fis-settur tal-edukazzjoni. Iżda naqas milli jsemmi investimenti għall-edukaturi tagħna. Dan minkejja li 97% tal-edukaturi kienu ħadu sehem fi strajk kif wara xhur sħaħ talaqat bejn l-MUT u l-Gvern, in-negozjati ma waslu mkien. Bela baqa' jwebbes raqsu u ma tax iż-żieda sostanzjali li ġiet imwiegħda fil-manifest elettorali. Malta tal-opportunitajiet tiġi meta tibqa' tinvesti fl-edukazzjoni. L-istess Prim Ministru li jgħid li jinvesti fl-edukazzjoni. Fl-istess waqt li ħalli l-iskola tal-imsida ġebel u saqaf 4 snin wara li tpoġġiet l-ewwel ġebla. Lejn tmiem id-diskors jew Roberta Bela li ilu Prim Ministru ta' Malta mis-sena 2020 ikkonferma kif iż-żgħażagħ Maltin mhumiex kuntenti bit-tmexxija Laburista kif saħqu li jridu politika differenti. Intant Roberta Bela baqa' ma ndirizzax il-kriżi li jinsab fiha s-settur tas-saħħa. Il-waiting list ma jispiċċaw qatt si attwal fl-emerġenza u n-nuqqas ta' soddot uswali li hemm fl-isptar Mater Dei. Ma ndirizzax lanqas il-pis tal-loli tal-ħajja minkejja li ċifri maħruġa mill-Eurostat jurew li fil-bidu tas-sena l-prezzijiet f'pajjiżna baqgħu tilajn il fuq. Tant li Malta għandha it-tmien l-ogħla rata ta' inflazzjoni minn fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. U wis inqas ma ndirizzax il-proposti li resqulu l-bdiewa u r-raħħala wara żewġ protesti li għamlu sabiex il-prodott Malti u l-ħidma tal-bidwi u r-raħħal Malti ikun stmat. Diskors ta' madwar 30 minuta b'ħafna kliem li żgur mhux forsi ma jserraħx moħħ il-poplu Malti u Għawti li qed isibu ħafna diffikultajiet f'setturi varji. Bela jagħżel li jdawwar wiċċu u jinjora il-karba tan-nies.